Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija spiċċar tira protesta li kien se jorganizza l-ħadd li ġej wara qasma kbir oħra fil-Partit Nazzjonalista. Kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li l-erba' filgħodu ħabbar fuq Facebook li l-Partit Nazzjonalista kien se jniżżel in-nies fit-toroq il-ħadd li ġej. Iżda dlonk wasal l-attakk mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, propju mis-sieħba tiegħu Kristina Ketkuti. Fuq il-profil tagħha ta' Twitter hija qalet li ma tistax tifhem kif il-Partit Nazzjonalista u Adrian Delija qegħdin jistennewhom li jilqu din is-sejħa meta Kristi De Bono u Herman Schiavone, żewġ deputati nazzjonalisti, kellhom laqat ma' Jorgen Fenech u għadhom sal-lum ma rriżenjawx. Il-messaġġ tagħha kien segwit batta messaġġi oħrajn minn nies mill-fazzjoni ta' Busuttil li komplew jattakkaw lil Delija. Fost dawn kien hemm Chris Scicluna, eks uffiċjal tal-Gvern Nazzjonalista u persuna qrib ħafna tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, li fuq Facebook xerret il-messaġġ ta' Puli u taħtu fetaħ attakk qawwi fuq Adrian Delija u qallu li jmissu jistħi. Chris Scicluna sostna li Delija m'għandux l-awtorità morali jew il-kredibilità biex imexxi protesta bħal din. Dan għax fi kliemu huwa l-arkitett tad-denegrazzjoni ta' Daphne Caruana Galizia. Ajjara biċċa blogger, kattru tribalizmu politiku bla preċedent billi xewxu truppi tagħhom kontra tagħha. Kitab Scicluna waqt li fisser id-deċiżjoni ta' Delija li jniżżel in-nies fit-toroq bħala responsabbli. Dan għax fi kliemu hija mnebħa minn politika tal-konvenjenza, faqar taħsib u riflessjoni tal-istat meskin li Adrian Delija u Clyde Puli ġabu lill-Partit Nazzjonalista fih. Huwa kompli jakkuża lil kap nazzjonalista li wara li firet partit u xerret il-gideb issa ħareġ l-espressjoni tal-konvenjenza, tal-ipokresija u ġirja l-poter. Scicluna tenna li Adrian Delija nnifsu għandu xi wieġeb dwar l-investigazzjonijiet li wettqed dwaru Daphne Caruana Galizia u akkużah li għandu jilqa' fih danu lil Kristi De Bono u lil Herman Schiavone, żewġ persuni li fi kliemu ma ddejqux jitħabbu jittalbu mingħand Jorgen Fenech. Dawn l-akkużi fil-konfront ta' Delija waslu lill-Partit Nazzjonalista biex joħroġ stqarrija ta' malajr li fiha ħabbar li kien qed jirtira d-dimostrazzjoni nazzjonali li ppjana l-ħadd li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.